mora li rikomplew joħorġu iktar leaks mill-ICIJ u kiena me konferma oħra li Keyes Cambry għandu kumpanija l-Panama. Se tibqa' tippersisti li ħażhom il-Keyes Cambry u t-tieni mistoqsija il-famuża audit li kommissjona Konrad Mizzi. Għax in-nies ovvjament interesshom dwar x'sar minnha. Dik fiex waslet? L-audit meta titlesta ħad tkun ippubblikata, kif ikunu ppubblikati r-riżultati kollha li għandhom x'jaqsmu mal-investigazzjonijiet l-oħra, li ħareġ mill-leaks il-ġodda tal-ICIJ huwa li nies li kienu qed jipprotestaw kienu voċiferi mal-Partit Nazzjonalista fuq din il-kwistjoni inkixfu għall-ipokrezija li għandhom. Għax fil-verità inkixfu li kienu qegħdin jgħinu nies oħra li jiftħu kumpaniji fil-Panama. What's good for the goose is good for the gander. Jiġifieri jekk il-kap tal-oppożizzjoni qed ikun kredibbli fuq dak kollu illi jagħmel, jien id-deċiżjonijiet tiegħi ħadthom u issa jrid jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Jkun interessanti wkoll u wieħed jara jekk kien xemm nies minn dawn li ġejju mejjuna mill-intermedjarji qrib ħafna u li għandhom involviment fil-Partit Nazzjonalista li tawx xi għotjiet fis-sen li għaddew lill-Partit Nazzjonalista minn fejn oriġinaw dawn l-għotjiet u wkoll jekk kien xemm xi wħud minnhom illi taw permezz ta' famużi ċeduli tal-korruzzjoni l-Partit Nazzjonalista. Però Prim Ministru, jekk li tkun intermedjarju ħażin li jkollok il-kumpanija inti nnifsek mhux ħar? Mhux dak il-punt, il-punt huwa li jekk qed tgħid li tkollok kumpanija hija ħażina, li tgħin li xi ħadd jiftaħ kumpanija huwa ħażin ukoll. Dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Oppożizzjoni huwa inkonsistenti. Jien il-punti li kelli nagħmel għamilthom qed li xi ħaġa li tkun legali mhux bil-fors tkun korretta, ħadd id-deċiżjoni li għandi nieħdu sal-kap tal-Oppożizzjoni qabad f'inkonsistenza, għax filli qed jgħid li mhux sewwa li jsiru dan l-affarijiet, filli issa qed jgħid li ma sar xejn illegali. Jien kon konsistenti il-kap tal-Oppożizzjoni leh.